Matul l-attività fil-Mosta tkellmu l-kandidati tal-Forza Nazzjonali fuq il-11 distrett. Flimkien ma' dawn il-kandidati fuq dan id-distrett se jkun qed jikkontesta wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil. Elix Perici Kalaxxone, it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista u kandidat fuq dan id-distrett, fakkar li f'4 snin 4 persuni ħalbtu l-fuq minn 40 sena ta' xogħol biex għandna l-Malta li għandna llum. Huwa qal li huwa fiduċjużi li Simon Busuttil se jagħti lura l-kredibilità lil pajjiżna. David Aġus sellem il-ħidma tas-Sindki Nazzjonalisti f'din il-lokalità u tenna l-impenn ta' Gvern Nazzjonalista li l-parking ma jsirx viċin ir-rotunda tal-Mosta u appella biex dan id-distrett ma jeleġġix biss il-Simon Busuttil bħala deputat minn dan id-distrett, iżda wkoll biex ikun il-Prim Ministru l-ġdid ta' pajjiżna. Simona Kurina tkellmet dwar kif isem pajjiżna llum sar marbut mal-korruzzjoni bil-ħsara kollha li dan ġab għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Għaldaqstant l-għażla qudiemna hija li nivvutaw il-Partit Nazzjonalista li jolli jisem pajjiżna fejn jixraqlu. Ivan Bartolo appella lil laburisti ġenwini li jixtiequ jaraw mal-taħjar biex jagħmlu għażla favur pajjiżna. Huwa qal li llum dawk qrib Muscat billew subajhom f'kollox u għalhekk l-għażla tagħna għandha tkun li naħħuhom mill-poter. Shirley Kawki, kandidata fisem il-Partit Demokratiku, qalet li nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju għandna dover li rridu naqdu bi ħsieb ċar u b'kuxjenza nadifa. Saħqet fuq l-importanza neleġġu gvern b'kuxjenza soċjali li jkun kapaċi jġib il-ġustizzja fil-pajjiż. Maria de Guara staqsiet jekk bħala poplu għadniex nemmnu fil-ġustizzja u fl-imparzjalità tal-qorti. Siltet id-differenza bejn il-wediet ta' Joseph Muscat u dak li seħħ matul l-4 snin. Qalet li l-aqwa żmien għadu ġej imma taħt gvern immexxi minn Simon Busuttil. Graziella Gallia fakret li l-Gvern Laburista qatt mara l-interess ta' pajjiżna u sejjaħ elezzjoni sena qabel biex iħares l-interessi tal-klikka ta' madwaru. Saħqet li aħna nemmnu fis-sinċerità ta' Simon Busuttil u sostniet li l-poplu għandu jingħaqad vot lil Forza Nazzjonali. Il-kandidat Elix Manġon tkellem dwar kif l-istudenti sfaw ingannati minn Joseph Muscat li sejjaħ elezzjoni f'nofs l-eżamijiet tagħhom. Tkellem dwar Simon Busuttil u kif dan bena partit li hu miftuħ għal kulħadd kif jista' jixed huwa stess. Il-kandidat tal-Partit Demokratiku Charles Polidano qal il-poplu Malti Wawċi għandu eżam importanti qudiemu li jrid jgħaddi minnu billi jagħmel għażla tajba għal futur ta' pajjiżna. Connie Sherry ħeġġet il dawk li huma mitluba jagħmlu l-għażla tagħhom nhar is-Sibt li ġej biex jiflu sew il-proposti kollha fit-3 programmi elettorali li resqet il-Forza Nazzjonali. Giorgio Xkembri tkellem dwar kif il-Gvern Nazzjonalista iwettaq politika nadifa, joħloq 30,000 impjieg ġdid taż-żgħażagħ f'setturi ġodda u jħares l-ambjent ta' pajjiżna. Edwin Vassallu fakkar li kellu jistenna 3 snin biex jingħata dritt li taħ il-poplu li jirrappreżentah. Huwa qal li jekk ikun elett jirrappreżenta il-valuri ta' politika nadifa li jħaddan il-Partit Nazzjonalista.